Fl-2018, il-Ministru Chris Fearn kien qal li l-Isptar Monte Carmeli għadu ta' żmien Charles Dickens. 4 snin wara għadu qed jiftaħar li se jagħmel l-immodernizzar minkejja li f'dan iż-żmien kollu kien jilħaq jibni sptar ġdid. U waqt li qed jiftaħar bil-immodernizzar f'Monte Carmeli jingħalqu 8 swali oħra f'dan l-isptar minħabba nuqqas ta' manutenzjoni periklu għall pazjenti u l-professjonisti. Dan kollu ġiżvelat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt ir-replika għal budget fejn insista li anke s-sitwazzjoni fl-Isptar Mater Dei mhux sejra għall-aħjar bil-pazjentijiet edu fil-kantin tal-impjegati, fil-librerija u saħansitra f'kuriduri taħt l-art. Kull min għandu xi ħadd tal-familja fil-kantin l-MIU 6 jew barra l-kantin jew taħt l-art fl-MIU 1 jew fil-librerija l-MIU 4. Jafu b'din li qed ngħid. Dawn lanqas fejn jinħasslu suret in-nies ma għandhom, Mr. Speaker, lanqas fejn jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom. Taf x'għandhom? Għall-bżonnijiet tagħhom għandhom portable toilet. Li jridu jużaw ħexjien ta' pazjenti bejniethom. Fejn huma l-fondi biex nibnu swali ġodda? Fejn huma l-fondi biex għall-inqas nipprovdu l-pazjenti id-dinjità bażika li meta jiġi tabib jarah u jeżaminah quddiem kulħadd nisa u rġiel. Dawn kundizzjonijiet, Mr. Speaker, tat-tielet dinja. U għassaħa illi taħt l-art lanqas tieqa mem bis-sodot iħokku ma' xulxin fejn lanqas l-apparat ma jista' jgħaddi. It-tobba, Mr. Speaker, jużaw it-torċ tal-mobile biex jaraw jieħdu d-dem tal-pazjenti f'dawn is-swali. Din hija l-verità ta' dan il-gvern li tantandu għal-qalbu l-poplu Malti u għawċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li meta d-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija pubblika ritratti tal-oxxenitajiet li hemm fl-isptar, il-Ministru Fearn gideb u ċaħad. Ta' fil-waqt li insista li hemm diversi mediċini out of stock fl-Isptar Mater Dei, saħansitra dawk komuni bil-pazjenti jintbatu jixtru minn buto. Dan apart il-fatt li anke tamir bażiku jinsab nieqes. Bħalissa fl-isptar anki antibiotiċi komuni qegħdin out of stock. Pazjenti qegħdin jintalbu jgħidu lil tal-familja biex jixtrulhom antibiotiċi minn spiżeriji privati. U min qed isegwina u għamel hekk jafx qed ngħid. U mbagħad joħduhom l-isptar biex ikun jistgħu jittrattaw l-infezzjonijiet. U dawn mhux xi mediċini speċjali, Mr. Speaker. Dawn antibiotiċi komuni, amoxicillin, clindamycin, kiproxin. Ma mhux biss. Għandna rapporti li anke gwanti li jużaw għall-operazzjonijiet, gowns għall-operazzjonijiet, suturi li jintużaw biex iħitu l-ġilda waqt operazzjonijiet li huma naqsin. Bernard Grech sostna li dan il-budget m'indirizza assolutament xejn in-nuqqas ta' infermieri u kif il-ftit li għandna qed jiġu trattati inkluż dawk gradwati ġodda. Morru waraw kull filgħodu barra l-administration ta' Mater Dei, infermiera gradwati jistennew xi wħud billi qiegħda fl-art xi kultant iżjed minn siegħa. Ma jafux fejn ser imorru jaħdmu. Jitħallew jistennew għal siegħa u nofs qabel l-amministrazzjoni tiddeċidi fejn ser tibagħthom. Temnu għadin għandna nuqqas kbir ta' infermiera u mbagħad jidħlu jaħdmu grupp ta' gradwati ġodda u x'namlu inħalluhom jistennew. U l-gvern issa minflok jagħti s-sosten tiegħu lill-infermieri qed ifarfar ir-responsabilità kollha fuqhom meta jinqalan topp. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li l-gvern minflok qed jipprova jinnegozja mal-unjen tal-infermiera meta jilmentaw u qed jinjorhom jew saħansitra jattakkhom.